Kienet għada kemm għalqet 9 snin meta saret ħbieb ma' dak li kellu jkun ir-raġel futur tagħha u żewġitu fid-9 ta' Awwissu ta' 50 sena ilu. Din hija Rita Grek li żżewġet lil John, it-tnejn minn Birżebbuġa. Il-koppja għada kemm iċċelebrat il-50 anniversarju miż-żwieġ tagħha. Minn ċkunithom kienu joqogħdu tefa' ta' ġebla l-bogħod minn xulxin. Iż-żmien għadda, kibru u d-deċiżjoni naturali tagħhom kienet li jiżżewġu. Ma kienx hemm proponiment għaż-żwieġ, iżda t-tnejn ħassew li għandhom jagħmlu dan il-pass. Minkejja li John, li huwa 3 snin ikbar minn Rita, mar jgħix l-Ingilterra. Jien konti li nafar Rita kienet kellha 9 snin, jien kelli 12. Meta kelli 19 imbagħad għajna noħorġu dejjem borderi bil-moħħbi tomma ta' missiera. U ta' 16 sena mort l-Ingilterra, sena wara ġejt, ħadna l-engage, rġgħet l-Ingilterra u sena wara inżilna u żewġna. Huma u jħarsu lejn xulxin, bejnejhom iżebġu bl-imħabba għal xulxin. Rita qaltilna kif il-preparamenti għat-tieġ tal-lum huma ferm aktar differenti minn dak kif kien fl-imoddi. Aħna dak iż-żmien ma konniex daqshekk involved, iktar il-ġenituri u kienu lestuna l-affarijiet pa' speċi. Allura aħna qedlek infatti sa ġurnata qabel konna morna nowmu, ġifieri b'daħsibiet ta' xejn, konna nsibu kollox ippreparat għalina u lest. Wara żwieġ, John u Rita marru jgħixu l-Ingilterra fejn hemm kellhom l-ewwel wild u 17-il sena wara kellhom it-tieni wild. Huma wkoll nanniet ta' tfajla li jħobbuha bla qies. Fil-bidu ta' snin 70, il-koppja Grek reġgħu niżlu Malta fuq kondizzjoni waħda. U l-unika kondizzjoni li tajta qabel ma nżilna l-Ingilterra kienet li morru nqogħdu Birżebbuġa biss, Birżebbuġa biss. Immexxu l-arloġġ għal-lum il-ġurnata. Meta l-koppja Grek iħarsu lura lejn il-5 deċenji li qattaw bħala koppja miż-żewġa, iż-żmien raw ħitir bħal żiffa. Day by day u tkun taf kif għaddew 50 sena x'meta toqgħod taħseb tgħid 50 sena omor ta' bniedem. U għaddew ukoll min ikollu jgħidlek li jien ta' 9 snin u ta' 12 sena li se nagħmlu da żmien kollha flimkien. Trabbejna flimkien, kbirna flimkien u issa xjaħna flimkien ukoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.